Instab ġeru maqtul brutalment imsallab fuq salib mdendel ma' bib ta' residenza privata fil-Mosta. Kien qassis li rrapporta l-każ lill-Pulizija kmieni dalgħodu li marru fuq il-post u sabu din ix-xena makabra. Illum ħal-qormi tal-aħħar tislima lil Charlon Borch li miet fis-6 ta' Ottubru meta waqaf fossa ta' drenaġġ. Malad kbir ta' persuni preżenti għall-funeral kien hemm ukoll Mr. Charlon li ħareġ mill-isptar wara li hu wkoll kien fil-periklu li jitlef ħajtu minħabba l-istess traġedja li ħadet ħajjet ibnu. Jinħeba kemm jinħeba fl-aħħar mill-aħħar il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jibqa' l-persuna responsabbli mill-fjask ta' trasport pubbliku. Dan qalu l-kap tal-Oppożizzjoni u mexxej Laburista Joseph Muscat waqt li kien qed jindirizza l-laqgħa ġenerali tal-Kumitat Lokali ta' Ħażabbar. Joseph Muscat saħaq li ġala darba r-rotot ta' trasport pubbliku kienu daqshekk falliment, il-Gvern huwa fid-dmir li jġib lura l-400,000 euro f'konsulenzi li ħallas fuqhom. Illum jasal f'pajjiżna l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ingliż William Hague u għadha mistennija tasal f'pajjiżna s-Segretarju tal-Istat Amerikan Hillary Clinton. Clinton se tkun qed tieqaf f'pajjiżna l-żjara qasira qabel ma tmur Tripli għal diskussjonijiet mal-Kunsill Transitorju Libjan. Fil-każin nazzjonalista ta' swieq il-Ministru Dolores Cristina qalet li l-bidu ta' din is-sena skolastika kien fih inqas problemi mis-soltu. Iddikjarat ukoll li l-Partit Nazzjonalista fetaħ il-bibien beraħ għall-istudenti tal-Università. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru ftaħar li bit-tmexxija tal-Gvern tiegħu pajjiżna ġab l-aqwa riżultati ekonomiċi fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. L-għaqda ambjentali fl-imkien għall-ambjent aħjar tajt li l-proġett ta' Bib il-Belt, il-bini tal-Parlament u l-bini tat-teatru marru kontra direttivi Ewropej li jgħidu li l-pubbliku għandu jkun ikkonsultat. Għalhekk tressaq ilment quddiem il-Kummissjoni Ewropea f'laqgħa li fl-imkien għall-ambjent aħjar kellha fi Brussell. Il-protesti li saru madwar id-dinja kontra l-miżuri ta' awsterità li qed jieħdu l-gvernijiet affettwaw kważi 1000 belt fi 80 pajjiż differenti. Fost li bliet li fihom seħħew l-akbar numru ta' arresti u każijiet ta' vjolenza kien hemm Ruma, New York u Londra. Temp għal-jum ta' tnejn mistenni jkun ftit imsaħħab perjodu sbieħ jew xemxin. Il-viżibilità tajba, ir-riħ moderat mill-grigal. Il-temperaturi l-ogħla 23 grad Celsius u l-inqas temperatura tkun dik ta' 15 grad. Il-indiċi UV 5. Il-total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 34.2 mm. Xita mill-ewwel ta' Settembru 62.4 mm. Il-baħar moderat għal ftit qawwi, imbagħad baxx mill-grigal li jsir baxx għal moderat. Temperatura tal-baħar 24 grad.